Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar kitbiet li għandhom x'jaqsmu mal-flora u l-fawna fil-Gżejjer Maltin. L-interess u l-istudju dwar il-flora u l-fawna tal-Gżejjer Maltin imur lura mijiet ta' snin. Insibu li l-Maltin kienu jużaw kemm il-flora kif ukoll il-fawna b'modi differenti, bħal ikel għall-bniedem u fit-trattament ta' ċertu mart. Fil-passat, il-Maltin kienu jgħixu ħafna aktar eqreb tan-natura u għalhekk kemm il-flora kif ukoll il-fawna kienu parti integrali minn ħajjithom. Fl-istudji tal-flora tal-bidu naraw li kollox kien jiġi studjat u klassifikat b'mod separat. Wieħed minn dawn l-istudjużi huwa Paolo Boccone li kiteb Museo di Piante Rare della Sicilia, Malta, Korsika, Italja, Piemonte e Ġermanja li kien stampat f'Venezja fl-1697. Waħda mill-iktar kitbiet bikrin kienet dik ta' wieħed Taljan Paolo Boccone li kiteb ktieb jismu Museo di Piante Rare li fosthom kien hemm xi pjanti ta' Malta. Dawn kienu listi ta' pjanti b'diskrizzjoni bit-Taljan. Jiġifieri dana kienet iniżżel, kienet jelenka ħafna speċi, ħafna pjanti li sab f'Malta u xi gżejjer oħrajn u xi postijiet oħrajn u qed jagħti d-diskrizzjoni tagħhom bit-Taljan. Il-ktieb tiegħu huwa katalgu ta' pjanti li ma tantx kienu komuni li nstabu fil-postijiet li kien darhom hu. U allura għal kull pjanta hemm paragrafu bit-Taljan, Taljan artistiku, Taljan elaborat, sofistikat tas-seklu tiegħu, Taljan kważi dantesk, u hemmhekk u qed jiddeskrivi l-pjanti rari li sab waħda waħda. Issa, l-ismijiet li kien jagħti, l-ismijiet xjentifiċi huma differenti ħafna minn tal-lum. Għax tal-lum l-ismijiet xjentifiċi għandhom żewġ partijiet, żewġ ismijiet, pereżempju l-pjanta tal-mustarda bil-Latin jgħidula sinapis, minn hemm ġejja sinape tat-Taljan alba tfisser bajda. Imma dak iż-żmien, fi żmien ta' Boccone qed ngħidu fil-seklu 17, l-ismijiet kienu jkunu twal ħafna u deskrittivi u bil-Latin. Nimxu fi żmien lejn il-bidu tas-seklu 19. Insibu studjuż ieħor importanti, Stefano Zerafa. Wara Boccone mbagħad biex insibu kitbiet prominenti għandna nistennew diversi snin. Imma hemm ħafna studjużi bikrin Maltin jew li kienu jgħixu Malta jew li jaħdmu Malta li kitbu x-xogħlijiet tagħhom ukoll. U meta mmorru lura u naraw dawn ix-xogħlijiet, naraw li l-iżvilupp li hemm kemm fil-lingwa, kemm fin-numru ta' pjanti, eċċetera, kollha qed jiżdiedu. Pereżempju fis-seklu 19 insibu ktieb ta' Stefano Zerafa, Thesaurus kien jismu tal-Flora Maltija, li din hija lista ta' pjanti li kienu jinstabu Malta, u niżżel iktar minn 600 pjanta li sab Malta, iktar minn 600 speċi. U arafhom, identifikhom, tom l-ismijiet tagħhom li kienu validi dak iż-żmien. Issa nindunaw li xi ftit minnhom kienu żbaljati l-ismijiet li kien hemm, imma dik xi ħaġa li tiġri f'kull żmien ukoll. U iddeskriva wkoll il-pjanta nazzjonali, il-widnet il-baħar. Dik ukoll il-pjanta nazzjonali, ila pjanta nazzjonali mis-snin 70 jidher li kien iddeskrivija u jiġri kiteb dwarha u l-ewwel darba. Imma dan il-ktieb tiegħu Flora Militensis Thesaurus ħareġ f'żewġ faxxikli kien wieħed mill-iktar referenzi bikrin li għandna. Ġifieri anke meta mmorru lura fil-passat biex naraw x'tibdil kien hemm fil-pjanti għax id-tibdil fil-pjanti huwa wkoll tibdil fil-klima, dak huwa wieħed mill-ewwel affarijiet li naraw. Kien hemm numru ta' studjużi oħra, fosthom Gavino Gulija u Giovanni Carlo Grech Delicata. Għaliex huma importanti fl-istorja tal-flora ta' Malta?
Wara ukoll qegħdin fis-seklu 19 mbagħad kien hemm Carlo Grech Delicata li kiteb Flora ta' Malta sab iktar minn 700 speċi, xi 750 speċi ta' pjanti, ġifri żied fuq il-lista ta' qabel li kien hemm ta' żirafa. U dan huwa meqjus bħala forsi l-iktar flora bikrija ta' Malta li saret bit-tradizzjoni forsi moderna. Kien miktub bil-Latin, kif kienet l-użanza dak iż-żmien, qed tagħti listi ta' pjanti li jinstabu Malta u deskrizzjoni tagħhom xi kultant pereżempju f'liema xahar iwardu, eċċetera, u f'liema tip ta' ambjent jinstabu. U madwar fl-istess żmien ta' Grech Delicata kien hemm ieħor Gavino Gulija li għamel biċċa xogħol interessanti ħafna. Dana ħareġ ktieb jismu Repertorio Botanico Maltese. Ara t-titoli kollha bit-Taljan jew bil-Latin. Il-lingwa Maltija kienet għadha ma daħlitx sew hemmhekk bħala lingwa tal-istudju. U dana Gulija għamel xi ħaġa interessanti ferm. Di kienet servizz għall-sin Malti, mhux biss għall-botanika Maltija. Għamel lista ta' ismijiet bil-Malti tal-pjanti, jew ta' xi wħud mill-pjanti, u ħdejhom imbagħad ta' deskrizzjoni bit-Taljan, l-isem bit-Taljan u l-isem bl-Ingliż. Jiġri hemmhekk hija waħda mill-iktar tentattivi bikrin biex ikollna lista ta' ismijiet bil-Malti ta' pjanti, xi ħaġa li anki da' żmien hemm bżonn li tiġi aġġornata. Fis-seklu 20 kien hemm il-Prof Sakkulina li ħareġ lista ta' ismijiet ta' pjanti wkoll bil-Malti, imma dana qatt ma tkun taf eżatt fejn qiegħed għax il-Malti huwa dak li jitkellmu l-Maltin u l-Maltin kollu jitbiddel. U wara kollox l-ismijiet vernakolari, l-ismijiet komuni, m'hemmx struttura li tirregolhom, allura jidna fil-pjanta ħafur jistana li huwa isem komuni tista' tirreferi għal diversi tip ta' ħxejjex u nkomplu hekk. Imma daw kienu xi ftit mill-iktar kitbiet bikrin tal-flora Maltija. Insejħulhom kollha bikrin, ma kien hemm mijiet ta' snin bejniethom xi kultant dawna. Imma qabel l-era moderna tal-lum. Inkomplu nimxu tul iż-żmien u naslu fil-bidu tas-seklu 20. Insibu lil John Borch li ħalla impatt qawwi f'dan il-qasam. John Borch, jew forsi Giovanni Borch, kif kien jiffirma kmieni fis-seklu 20, kien tabib. Imma dejjem kellu id-namra tal-botanika, dan tant kien mitħla tal-botanika li kien magħruf mhux ħażin l-Italja ma anki mal-Ewropa kollha. U għamel żmien twil bħala id-direttur, il-kuratur tal-ġnien botaniku tal-Argotti. Apparti hekk kien ukoll professur tal-istorja naturali f'din l-Università, fl-Università ta' Malta. Il-kontribuzzjonijiet ta' Borch huma diversi, l-iktar wieħed indikattiv, l-iktar wieħed prominenti fil-fema tiegħi huwa il-Flora ta' Malta li kiteb hu. Ktieb li għandu ħafna valur anki fi żminijietna, però kien kiteb ħafna anki xogħlijiet iżgħar fuq il-ġonna, fuq il-pjanti, eċċetera, u kien ukoll jibgħat pjanti li inġabru Malta f'kollezzjonijiet barra minn Malta. Ġifieri tmur ġo xi ġnien botaniku barra minn Malta tista' ssib hemmhekk pressati, preservati, miżmumin xi pjanti Maltin li bagħtu kważi seklu ilu. Aktar qrib ta' żmienna insibu l-pubblikazzjonijiet ta' Francis Valletta li kienu popolari fost il-Maltin. Anthony Valletta kellu d-don li jippopolarizza u kien speċjalist fl-annimali, kien jistudja ħafna l-annimali, kien jistudja kollox. Kien wieħed minn dawk il-persuni li da żmien ngħidulhom naturalisti. Jiġri ma kienx ngħidu hekk xjenzjat speċjalizzat fuq xi ħaġa waħda, imma kien jaf fuq kollox. Fil-fema tiegħi wieħed mill-ikbar kontributi ta' Anthony Valletta lejn Malta u l-Maltin kienu sensiela ta' kodba żgħar qishom fuljetti ma huma kodba
bl-Ingliż fej permezz tagħhom kienet jintroduċi l-pubbliku array Malti għal annimali u pjanti Maltin. Dawk kellhom titoli bħal Know the Trees u Know the Wildflowers, etc. Xiftit minnhom daħlu fit-tieni edizzjoni tagħhom fl-ewwel sena stess ta' pubblikazzjoni. Kienu popolari ħafna għax kien hemm nuqqas kbir ta' materjal għal poplu. Kien żmien fej iktar u iktar ma jiddi żmien iktar nies saru arrejja u allura kien hemm dan il-vojt għal xogħlijiet popolari, xogħlijiet għal persuni komuni li huma interessati li hu imlieħ f'kodba li forsi dan iż-żmien narawhom superati u sempliċi imma għal żmienhom kienu adattati immens. Hemm ukoll numru ta' studjużi oħra importanti li ħadmu qatih fl-istudju tal-flora Maltija. Hemm lista sħiħa, imma fost dawna nistgħu nsemmu fejn tidħol il-botanika, jiġri l-istudju tal-pjanti. Kien hemm botaniku magħruf Taljan minn Toskana, Stefano Sommier, li f'Malta kien jaħdem anki ma' Caruana Gatto, Anthony Caruana Gatto, li kien persuna li kien ukoll jagħmel ħafna xogħol fil-botanika. Flimkien dawna iktar minn seklu ilu kitbu flora ta' Malta, jiġri ktieb li jagħti dettalji ta' kull pjanta li tinstab f'Malta, kull speċi fejn tinstab minn xi tiġi, eċċetera. U għadu ktieb li għandu valur storiku anki sal-lum, għax dawn ix-xogħlijiet antiki meta jgħaddi żmienhom ma jibqgħux kurrenti imma jsiru tifkira tal-passat. Passat li santilef u anki jekk inħarsu lej il-flora ta' Borġ, lej il-flora ta' Sommier u Caruana Gatto, nibdew nindunaw x'tibdilit seħħew fil-flora Maltija. U t-tibdilit fil-flora Maltija mod jagħmlu xejn ħlief jirriflettu t-tibdilit fil-klima ta' Malta. Allura naraw li ċertu pjanti tal-ilma li għalihom kienu komuni issa spiċċaw jew m'għadhomx komuni. L-istess ħaġa pjanti tal-postijiet imħarbtin li qabel forsi ma tantx kienu jinstabu issa ssibhom kullimkien. Dak huwa parti mill-valur tagħhom. Naslu fi żmien preżenti. X'qiegħed isir fejn jidħlu l-istudji tal-flora Maltija? Fl-Università fid-Dipartiment tal-Bijoloġija kull sena ikonna numru ta' gradwati li jkunu kwalifikati fil-botanika, ikunu għamlu teżi fuq il-pjanti jew fuq il-veġetazzjoni, eccetera. Din hija xi ħaġa li bdiet madwar 30 sena ilu jew 35 sena ilu li permezz tagħha qed jintela l-vojt li kien hemm fil-qasam tax-xogħol, fl-aġenziji, fl-ippjanar, eċċetera. Jiġri kull sena joħorġu mill-Università numru ta' nies li anki jekk mhumiex botaniċi jafu biżżejjed dwar il-pjanti, dwar il-veġetazzjoni biex jikkontribwixxu sew lejn il-ħarsien tal-ambjent Malti għax jaraw xi ħaġa u jafu x'inhi, allura jafu wkoll il-valur tagħha. U din hija xi ħaġa li qabel kien hemm nuqqas kbir, matul l-aħħar 30 sena dan in-nuqqas qiegħed jittaffa xi ftit. Xorta qegħdin il-bot, dejjem ħanibqgħu il-bot, inkunu fejn nkunu, għax permezz ta' dawn in-nies, permezz ta' dawn iż-żgħażagħ, permezz ta' dawn l-istudenti nistgħu nkomplu nrawmu iktar apprezzament u iktar ħarsien tal-ambjent Malti li jaqlaq fuq wiċċu mhux qed jagħmel. Qasam ieħor kruċjali huwa l-fawna Maltija. Insibu speċi differenti fuq dawn il-gżejjer li kollha jagħtu kontribut importanti għall-ekosistema ta' pajjiżna. Jekk inħarsu fuq speċi ta' annimali tal-art, aħna Malta, fil-gżejjer Maltin, għandna bejn 8,000 u 10,000 speċi differenti. Il-biċċa kbira minnhom huma insetti u fost l-insetti l-iktar numerużi huma l-ħanfus, imma mbagħad għandna wkoll żnażan u naħal, għandna dubbien, għandna friefet u baħrin u bebbux tal-art, ħniex, u sintendi annimali ikbar bħal rettili, għandna żrinċ wieħed u għandna asafar, sintendi, u mammiferi. Mammiferi bħal anfut, il-ġurdin ta' keddumu twil u annimali dan it-tip. Wieħed mill-istudjużi ewlenin hu Giuseppe Despot. Giuseppe Despot twilet għall-aħħar tas-seklu 19
Huwa għamel xi korsijiet l-Università, studja l-pittura barra minn Malta, mbagħad ġie lura u ħadem fiċ-ċivil. U kien jokkopa karigi importanti, kien il-superintendent tas-sajd u kien ukoll kuratur tal-Mużew tal-Istorja Naturali. U kien jikkorrispondi ma' ħafna speċjalisti barranin u kiteb diversi artikli u rapporti fuq l-annimali li jgħixu fil-pajjiż. Despot kiteb fuq rivisti barranin, il-biċċa kbira mix-xogħol tiegħu kien publikat barra minn Malta, mhux dak iż-żmien ma kienx hawn gazzetti u perjodiċi lokali fejn wieħed jikteb, ġifieri biċċa kbira mix-xogħol tiegħu huma fuq rivisti barranin. Għall-aħħar tal-seklu 19 u l-bidu tas-seklu 20 u mbagħad kien hawn xi rivisti. Min barra Despot, insibu numru oħra ta' studjużi li ħadmu f'dan il-qasam. Għalkemm ħafna nies, ħafna persuni studjaw l-istorja naturali ta' Malta, il-biċċa kbira minn dawn kienu barranin li kienu jew ġew ftit żmien hawn Malta, jew kienu jqogħdu għal ftit żmien hawn Malta. Biex ngħid hekk, l-ewwel Maltin li studjaw il-fawna tagħna kienu fil-fatt Gavino Gulija u ibnu Giovanni Gulija, tnejn kienu tobba, biss apparti mix-xogħol tagħhom kienu kellhom interess kbir fin-natura tal-pajjiż. Gavino Gulija kien ħoloq perjodiku, rivista, fuq il-mediċina u l-istorja naturali u semmija il-Bart. U fija stess u kien kiteb diversi artikli fuq il-fawna ta' Malta, apparti minn suġġetti oħra. Waraħ ġi ibnu Giovanni li ħoloq rivista oħra għax sadat ta' żmien ir-rivista il-Bart kien spiċċat, ma baqgħetx tiġi pubblikata, meta laħaq Giovanni ħareġ rivista oħra jisimha Il-Naturalista Maltese li l-istess kien hu stess ippubblika diversi xogħlijiet fuq annimali, fuq suġġetti oħra ma fuq l-annimali li jgħixu fil-pajjiż. Kellna wkoll lil-Despot li għadna kif ġat tkellimna fuqu u kien hemm ukoll il-Konti Alfredo Caruana Gatto. Dana kien avukat imma kellu l-istess interess kbir fin-natura ta' Malta u dana ħadem ħafna fuq il-ħanfus ta' Malta, fuq il-Frifet, fuq il-Baħrin u l-istess kien jippubblika il-biċċa kbira mix-xogħlijiet tiegħu anke f'revisti barra minn Malta. Dana apparti milli kien jistudja dawn l-annimali, skopra wkoll speċi ġodda għax-xjenza li huwa ddeskriva u tom l-isem U. Aktar viċin lejna mbagħad insibu li fis-seklu 20 għal snin 50-60 kien hemm tnejn min-nies li jispikkaw ħafna f'dan il-qasam, wieħed minnhom kien Antoni Valletta li kien surmas tal-iskola imma l-istess il-passatemp tiegħu kienet in-natura, speċjalment l-insetti. Dan Antoni Valletta pubblika ħafna artikli fuq l-insetti ta' Malta, speċjalment fuq il-Frifet u l-Baħrin li kien jispeċjalizza fihom. U se intendi wkoll il-Guido Lanfranco li sfortunatament milux l-ħallina, dana kien studja kważi kull aspett tal-istorja naturali ta' Malta, mhux biss annimali u xejjex, imma wkoll il-folklor li assoċjata magħhom. U il-Guido Lanfranco għamel ħafna xogħlijiet, ħoloq ukoll perjodiċi, kien il-fundatur ta' Soċjetà tal-Istorja Naturali li kienet tippubblika diversi perjodiċi u kien jikteb ħafna artikli fuqhom f'dawn il-perjodiċi fuq l-annimali bħal metlek kull aspetti ieħor tal-istorja naturali ta' Malta. X'qiegħed isir illum fejn jidħlu l-istudji tal-fawna Maltija? Bħalma naħseb li indunajtu il-biċċa kbira mill-nies li studjaw il-fawna Maltija u l-istorja naturali ta' Malta kienu jagħmluha bħala passatemp, ma kienx ix-xogħol tagħhom imma kienu jagħmluha bħala delizzju biex ngħid hekk. Dan nbidel fil-snin sittinijiet meta fl-Università ta' Malta inħoloq id-Dipartiment tal-Bioloġija u allura l-istudju xjentifiku tal-annimali u pjanti u l-bioloġija ġenerali bdiet tiġi malma bħala parti mill-kors fix-xjenza. U bdejna napplikaw metodi u teknoloġiji xjentifiċi avanzati
fuq dan l-istudju. Per eżempju, dal-aħħar bdejna napplikaw l-istudju tal-ġenetika tal-annimali, mhux biss biex narfu speċi minn oħra, imma wkoll biex nkunu nafu kif dawn l-ispeċi ġewwa Malta u x'kien it-tnissil tagħhom, x'kienet ir-relazzjoni tagħhom ma' speċi oħra li pereżempju insibuhom fuq il-kontinent. Mis-sittinijiet law mill-università bdew joħorġu ħafna u ħafna studji kemm minn akademiċi li bħali kif ukoll mill-istudenti tagħna u sintendi illum anke mill-istudenti tagħhom għax huma għandhom ix-xogħol tagħhom dal-qasam. Jien personalment, flimkien ma' kollega tiegħi Alfred Baldacchino, ippubblikajna diversi kotba popolari fuq in-natura ta' Malta, inkluż l-annimali, għandna serje ta' kotba wieħed minnhom huwa ġmiel in-natura li huwa serje ta' artikli fuq aspetti fuq annimali differenti li nsibu fil-pajjiż tagħna, miktub bil-Malti, miktub b'mod li jifmu minn speċjalista u l-idea hija li insur napprezzaw iktar il-wilt naturali ta' pajjiżna. Alfred Baldacchino jien għandna ktieb ieħor il-Mabla Tuħajja li hemm 3 edizzjonijiet tiegħu u dan qed nispjegaw l-ambjent Malti kif issawwar, x'isawru, x'inhuma l-fatturi li effettwawh u hemm ukoll kapitli fih fuq il-fawna ta' Malta u minn fejn ġiet. Għax Malta, sintendi, kienet gżira, meta format kienet gżira bla xejn fuqha u bdew ġejjin l-annimali minn postijiet oħra, biċċa kbira minnhom minn Sqallija. Id-Dipartiment tal-Ambjent ta' dak iż-żmien kien ippubblika wkoll il-ktieb li huwa kemm qiegħed bil-Malti u kemm qiegħed bl-Ingliż Wildlife of the Maltese Islands, il-verżjoni Ingliż tiegħu li l-istess dana għandu ħafna kapitli fuq gruppi ta' annimali u ta' ħxejjex ukoll differenti. Hemm stampi bil-kulur u fuq għal kull stampa hemm deskrizzjoni żgħira ta' xturi. L-istess l-idea hija li nwasslu lill-poplu tarif fuq il-patroċinju naturali tal-pajjiż. Dawn il-kitbiet isaħħu l-arfin tal-istorja naturali ta' pajjiżna. Ix-xjenza u t-teknoloġija, flimkien mal-istudji, jgħinuna nifhmu li kollox huwa marbut flimkien. Għalhekk huwa kruċjali li aħna nagħtu semna wkoll billi ngħinu fil-konservazzjoni tal-flora u l-fawna Maltija. B'hekk wasalna fit-tmiem dan il-programm. Narawkom il-ġimgħa d-dieħla.